tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu, kun ma'kom il-koll. U disa se nofruha għal-Ruħ George Vella Muscat. Punti, nar fuħtijiet na biex nitħejjew tajjeb għan niċċelebraw daw il-mister għad-disa. Eżis pellegrini, nilqawkom għal dawn iċ-ċelebrazzjoni żbieħ qegħdin nagħmlu daw l-erbat, ma'kom nilqgħu koll il-ħutna emigranti ġewwa l-Awstralja, Melbourne, Sydney, ġewwa l-Kanada, ġewwa l-Amerika, postijiet oħra li jsegwuna mid-djar tagħhom. U llum nitolbu b'mod speċjali għal waħda persuna li se tagħmel intervent mediku daqsxejn delikat. Nitolbu għal dawk il-persuni li għaddejjin mill-mart tagħhom biex il-Verġni Marija jħossuha qribhom permezz ta' bina Ġesu illi iqawwi il-qalb u jfejjaq il-ġisem tagħna. Ejjew npoġġu lil dawk il-persuni eżis għalina f'dan is-sakrifiċċju Ewkaristiku. Int li tiftaħ dirajk il-midin bejnu taffrilhom mulej ħnina. Int ir-rajt tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla inti tagħtina li nqimu lill-Verġni Mqazza Marija bħala l-Omm it-tama qaddisa fil-lina tiegħek għatina li bit-talb u l-għajnuna tagħha aħna nittamaw dejjem fil-wejjeġ tas-sema waqt li bil-għaqal kollu naqdu dmirijietna fid-dinja u niksbu meta jasal il-waqt dak li issa nittamaw għalih u nemmnu li għad niksbuh. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla mek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Osea. Iżrael dilja kollha friegħi, tagħmel ħafna frott. Aktar ma kellu frott, aktar bena altari. Aktar ma kienet tagħti l-art, aktar sebbaħ il-plieri sagri. Qalbhom mifruda fiha fissa, u issa ikollhom ipattu. U Alla li se jkissrilhom l-artali u jfarkilhom il-plieri sagri tagħhom. Għax issa huma jgħidu m'hemmx sultan għalina. Aħna ma nibżgħux mill-mulej. Jista' jagħmlilna s-sultan. Intemmet Samarija, is-sultan tagħha bħal laqxa f'wiċċ l-ilma. Jiġġarfu s-santwari fuq l-għoljiet tal-ħażen, id-dnub ta' Iżrael, xewk u għollieq għad jinbet fuq l-altari tagħhom. Għad jgħidu lill-muntanji għattuna u lill-għoljiet ordmuna. Iżiraw għalikom il-ġustizzja u taħsdu l-frott tat-tieba. Għas u l-art nistrieħa għax wasa żmien li tfittxu l-mulej sakemm jiġu u jibgħat ix-xita tas-sewwa fuqkom. Il-kelma tal-mulej. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha, ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Ħabbirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel fil-ġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħbur tiegħu, Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzi tiegħu. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja.
Alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Fitxu in-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael, il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ lejh it-tnax il-dixxiplu tiegħu u tawhom is-seta fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn: l-ewwel xmum jgħidulu Pietru, uħu Hindri u Ġagbu ta' Zebedew uħu Ġwanni, Filippu Bartilmew, Tumas u Mattew il-Publikan, Ġagbu ta' Alfew u Taddew, Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li jimbagħad it-tradiħ. Lil daw it-tnax Ġesu bagħthom b'dawn l-ordnijiet: taqbdux triq il-pagani u titħlux f'belt tas-Sammaritani, imma qabel xejn morru fitxu in-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom sejrin xandru u għejdu li s-saltna ta' smewiet waslet. Il-kelma tal-mulej. Fil-waqt li se nkomplu bil-meditazzjonijiet u r-riflessjonijiet tagħna dwar il-kobor tat-talba tas-slima tal-Ave Marija, illum ħan immeditaw frażi sabiħa ħafna li qiegħda fit-tieni parti tas-slima: Alla, Alla, Qaddisa Marija, Alla, jitlob għalina midimi, Alla. Din il-frażi hija qawwija u kbira ħafna. Imma aħna nistgħu ngħidu xi ħaġa dwarha biex nifhmu il-kobor wisbuħija ta' din il-frażi. Jista' bniedem ikun Alla? Diffiċli ħafna, imma mhux impossibbli għal Alla, mhux impossibbli. Għax Alla ried. Din kienet kwistjoni li fil-bidu tal-Knisja ħabtet ħafna lit-teoloġi dil-frażi sakemm fis-sena 431 iddikjaraw ġewwa Efesu li hija belt fit-Turkija sinodu, għamlu konċilju mhux sinodu, konċilju, u l-isfijiet qablu illi il-Verġini Marija bil-Grek qiegħda l-kelma hija it-Theotokos, Alla. Alla. Issa li tkun il-bnedmejn nifmuha għax aħna il-koll kellna li tatna il-ħajja u l-om tagħna xi ħadd ta' il-ħajja wkoll. Imma li tkun Alla hija xi ħaġa kbira. Intom immeditaw ftejt, ejjew nimmeditaw ftejt. Il-baħar fil-qawwa tiegħu meta jkun dak il-majstral qawwi u jaqbeż dak il-mewġ kollu, hemm xi ħadd li jikbar minn dak il-mewġ. Tħares lejn il-muntanji kbar, hemm xi ħadd ikbar minnu. Dak ix-xi ħadd xi darba iċċekken u tnissel fil-ġuf ta' Xebba Verġni. Allura l-missirijiet tal-Knisja u l-isfijiet fil-Konċilju ta' Efesu fis-sena 431. Theotokos. 3 darbiet. Meta fil-barka aħna nagħtu it-tislima: Alla, Mater Dei, Mater Dei, Mater Dei. Ġifieri ma tistax ma tkunx. Għaliex? Għax għal-madon bniedem kif jista' jissejjaħ Alla, dak li ħalaq il-muntanji, dak li ħalaq ix-xmajjar, dak li jibat ix-xita, dak li jikmanda l-maltempa, kif jista' jkun? Dak li huwa l-bniedem huwa diffiċli, għal Alla jista' jkun. Il-miraklu tal-maternità tal-verġnità ta' Marija aħna rridu nemnuh illa li hija domma ta' fidi. Huwa waħda mit-twemmejn fundament meta li l-Verġni Marija aħna ntuwa qima. Mhux għax irridu li tieħu post Alla, le, il-Verġni Marija kienet waħda minna. Imma magħżula biex tkun Alla, il-feddej tagħna. Rib ħafna tal-fidwa. Li taraf lil bniedem. Allura l-misterijiet tal-Knisja meta jiġu biex jitkellmu dwar dan il-misteru kbir tal-maternità
ta' Alla, tal-om Alla, il-Mater Dei, jgħidula il-Verġni Marija hija art qaddisa illi fuqha Alla niżel jammar. Hija s-Sinaj illi bil-qawwa tal-Ispirtu Alla d-darba mhux se jnaqqax fuq it-twavel tal-ġebel il-kmandamenti lil Mosè, imma se jnaqqax fuq il-ġisem ta' Marija lill-Ibnu stess. Inti immaġinaw illi fil-ġu Alla kieku jien noqogħdu naħsbu mhux hekk, kieku ried Alla ma setax twilet minn muntanja kbira jdu ara ħareġ minn vulkan. Alla, x'in tara dik bħalissa letna qed tiżbroffa. Joħroġ Alla minn ġak in-nirien. Kif Alla kellem lil Mosè minn ġannar mhix seta' ħareġ minn l-oċean. Seta' ħareġ minn xi misħab. Seta' ħareġ mill-ajru, le, mill-ġufsafi ta' Marija. Iġifieri Alla tagħna ried illi jilbes il-ġisem kif nilbsu aħna, ma tarawx li hemm ħafna umiltà li Alla tbaxxa, li Alla tbattal minnu nnifsu biex lilna ma jbeżżanix, biex aħna naraw f'Ġesu il-bniedem li jersaq lejn il-morda u jfejjaqhom, illi jersaq lejn dawk li tilfu lil xi ħadd ta' żejs bħalma kienu ħut Lażru jisabbarhom u jerġa' jqajmu mill-mewt, illi jagħti il-pass mirġdejt il-mixi mirġdejt l-mat. Dan huwa Alla tagħna, dan huwa Alla tagħna. Allura l-missirijiet tal-Knisja jgħidu ħarsu lil Marija. Hija l-mara tal-Apokalissi. Ġwannej fl-Apokalissi jgħid mara imlibsa x-xemx bil-qamar taħt meta xi ħaġa kbira. Jista' xi ħadd jilbes ix-xemx. Imma jekk il-Verġini Marija libset lil Alla nnifsu dak li ħalaq ix-xemx u jżomma hemm, speċjalment f'dawn iż-żmien tas-sajf aħna naraw x'qawwa ħirġa, x'enerġija ħirġa mix-xemx. Hija l-mara tal-Apokalissi. U aħna nimmeditaw f'dik it-talba għażiża forsi ngħiduha blaġna. Alla. Kemm hu sabiħ illej pajjiżna għandna dak l-isptar tat-tama ta' Malta jismu Mater Dei, fejn dawk li jidħlu fih jittamaw fl-om tas-sema biex tagħtihom il-faraġ fil-kumbatt ma' din id-dinja kontra kull xorta ta' mart. Kemm nies jirrikorru għall-Verġini Marija. Eżis, aħna nixtiequ wkoll naqsmu mill-maternità tal-Verġini Marija. Kif se nagħmlu? Il-Verġini Marija lil Ġesu minkejja li kien Alla ma ħallitux għarrieħu, ħadet ħsibu x'intilfitu għalfejn għamilt innek. Konna qegħdin infittxu, kara missierek u jien konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma, inkwetat. Bina lażej fejn mart li t-tijiem tfittxu. Il-Madonna kienet tħobbu lil Ġesu bħalma tħobb kulhom lil bina lil binta. U din il-maternità l-Verġini Marija ma tiddejjaqx taqsam magħna. Tgħidilna tridu illi intom ukoll tkunu om Kristu tistgħu tkunu kif. Meta darba marru fejn Ġesu qalu hawn ommek u ħutek qegħdin nifittxuk. U x'qalilhom Ġesu? Ommi u ħuti huma dawk illi jisimgħu il-kelma talla u jħarsuha. Qed taraw kif nistgħu nsiru ommijiet għal Kristu meta aħna nilqgħu il-kelma tiegħu u mhux nilqgħuha u nħalluha t-tejr, imma nħalluha tagħmar f'qalbna u tagħmel il-frott. San Bernard jgħidilna ħaddan il-kelma u tintebaħ li l-kelma tħaddan lilek. Meta inti taċċetta il-kelma tgħid x'paċi waqgħet ġewwa qalbi. Meta inti tisma' xi frażi tal-mulej, meta qegħdin nimmeditaw dejn it-talba tan sabiħa li minsa l-qudiem xi ngħidu tgħid Alla, imma kemm hu kbir dan it-titlu. U aħna nistgħu nissieħbu miegħu. Allura lil Verġini Marija ngħidulha xebba ta' Nażaret. Inta sew Alla u il-Knisja. Kun int illi toffrilna lil-ibnek dak liben illi fik ħassura tagħna l-bnedmin. Kun għalina għallima li tallimna nilqgħu lil-ibnek. Daħħalna f'relazzjoni miegħu biex hekk ngħixu bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Fl-aħħar net fakkarnu Marija illi aħna msejħa biex bħalek ninkarnaw lil Alla fostna. Urina kif inħobbuh, inħadnuh, nadorawh u nwassluh bil-ferħ tagħna lill-oħrajn.
kun infaħħar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna għalina l-koll biex meta ngħidu din it-talba tant sabiħa taslima u l-qaddisa aħna nidħlu f'relazzjoni miegħek o mulej permezz tat-tifħil li nagħtu lill-ommok. Tina l-grazzja illi nfittxu ħafna il-maternità qaddisa tagħha u li għaddel tagħha aħna nimxu u naġixxu fit-tribulazzjonijiet kollha tal-ħajja nitolbu. Ħanpoġġu taħt il-patroċinju tal-Verġni Mqazza Marija ix-xewqat kollha tagħna, it-taħbit kollha tagħna, l-eżiż tagħna, speċjalment dawk li għandna preokkupazzjoni, dak li ninkwetaw fuqhom, dawk li għaddejjin minn mumenti tal-mart, dawk li mhux jipprattikaw is-sagramenti, dawk li tbedu mill-Knisja, dawk li ġorru ejra f'qalbhom illi toħloq ilhom ħafna rabja, ħafna frustrazzjoni, dawk li tbedu minn Alla u ma jħossux il-preżenza tiegħu. Nitolbu kalina biex meta niġu hawnhekk ikonna għaċċa l-kelma tiegħek, inġorru f'qalbna lil Ġesu kelma ħajja biex naħsbu iktar fuqha biex ngħixu bih biex indawlu ħajjitna bil-preżenza tiegħu. Nitolbu. Il-bieraħ il-Kardinal Mario flimkien uffiċjali oħra tas-Segreterija tas-Sinodu nidew id-dokument ta' studju illi sa jieħduh biex jistudjaw f'Ottubru li ġej fis-Sinodu li ġej. Nakkumpanjaw lil kardinal tagħna lill-Knisja l-Papa l-isfijiet kollha tad-dinja li sa jintaqgħu f'Ottubru li ġej ġewwa Ruma biex jaraw x'qed jistenna l-mulej mill-Knisja tiegħu biex iħeġġu lilna l-insara ħalli nħobbu iktar il-Knisja biex naraw x'qed tistenna iktar il-Knisja. ħadkun il-Verġni Marija l-om tagħna u l-om mill-Knisja billi tmexxina bħala sinjal ta' fidwa u salvazzjoni għad-dinja kollha. Nitolbu. Ejjew issa nifissaw il-ħarsa tagħna fuq il-Verġni Marija u ngħidula minn qalbna u ġo qalbna kemm int sabiħa Verġni Marija. Omm Alla, Mater Dei. Ejjew insejħu l-iktar meta nkunu għaddejjin minn mumenti tqal tal-ħajja, meta ngħaddu mill-passjonijiet tagħna, mid-diffikultajiet tagħna. Ejjew insejħula Omm li tista' kollox, Omm Alla tagħna. Ħares ħarsa ħelwa fuq il-gżejjer tagħna, fuqna, fuq is-saċerdoti tagħna, fuq il-familji żgħar tagħna, fuq iċ-kejknejn tagħna. Għamlu talba personali lill-Omm Alla li hawnhekk kelmitna permezz tax-xebba Karmela Grima. Bil-qalb, Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midin bejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Itolbuhom biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
ilqa' mulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerti li ġablek għas-sakrifiċċju biex bit-talb tal-Verġini Marija Omm ibnek ebda xewqa ma tkun għal xejn u kull talba tiġi milquwa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, nieżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi nagħtu ġieħ bit-tifħir kollu tagħna lilek mulej missier Qaddis illi tajt lil Ġesu Kristu ħajkun l-awtur tas-salvazzjoni għall bnedmin kollha u tajthom lill-Verġini Marija bħala xempju tat-tama tas-sema għaliex il-qaddejja umli tiegħek fik qiegħdet it-tama kollha tagħha iwaqfet bit-tama ma' bniedem illi ħabbru il-profeti u jnislitu bil-fidi. Bimħabba kbira qdietu fil-ħidma tiegħu u sarethom il-ħajjin kollha. L-aqwa u l-ogħla frott tal-fidwa ukoll oħt l-ulied kollha ta' Adam li huma mexjin lejn il-ħelsien sħiħ tagħhom iħarsu lejha bħala sinjal ta' tama żgura u ta' faraġ sa ma jasal jum il-mulej fis-seb kollu tiegħu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u intennulek Qaddis mulej Alla tal-eżerċitu ismewikular. Osanna fl-ogħla tas-smewiet mbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajr ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li kla ħajr kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru bil-mewt tiegħek mulej inxandru bil-fet nistennewk sa ma tiġi fil-glorja għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu u s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Dun Ġorġ Vella Muscat illi jogħġbok issa jaħlu għal għandek minn di-dinja għamli kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll f'qutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbu għati lilna wkoll il-wird tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو مع كريستو في كريستو ينعطى ليلة alla missir li tista kollox flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnat ikun li trid خبزنا ta' kuljum matina llum għal ma nafru lil minu ħati għalina daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha islimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu il-paċi lil xulxin. الجسم ħaruf talla li tneħħi ġunubiet tad-dinja ħen għalina. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi ġunubiet tad-dinja ħen jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
U Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, u Marija, aħna nagħtu kull forrija sabiex miegħek imennija ingawdu fl-eternità. Għal-bżonnijiet tal-familji kollha tagħna, il-morda u dawk li għaddejjin minn kull forma ta' tfixkil. Slim għalik, Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Berka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sultana tal-familja, nitolbu. Għati dejjem kull għajnuna mulej lil dawk li titma bil-mister qaddisa. Għatihom li jimxu dejjem fit-triq tal-ġustizzja. Lilhom li tajthom lil Verġni Mqazza Marija kollha ġmiel għax imżejna b'kull virtu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna